Xi tfisser għalikom din il-festa? Il-ġurnata tagħna. Xogħol iżjed. Ma l-ġurnata tagħna. Bħala bdewa. Festa oħra tal-Imnarja servit ta' vetrina l-aqwa frott u ħaxix li produċiet l-art agrikola Maltija u l-aqwa bejjem minn fnik u kelb tipiku Malti li seraq l-attenzjoni ta' bosta. Min barra hekk wieħed seta' jgawdi minn ikel tipiku Malti li jinżel għasel ma' bibita friska. Festa tipikament Maltija li tesebixxi dak kollu li hu Malti. Id-dedikazzjoni tal-bdiewa biex jaħdmu l-art Maltija tar-raħħala, produtturi u dilettanti ta' trobbija ta' bejjem bħal Rodri Karapa li ta' kull sena jesebixxi l-bejjem li jrabbi. Id-delizzju u n-namra l-annimali huma bħala pezz żgħar ma tieħu xejn minnhom xi jieħdu pjaċir it-tfal bihom u stess ħin jiem magħhom ukoll. F'atmosfera tipikament Maltija ma naqas l-isfond tal-għana Maltija. Intant, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri u l-Aġent President ta' Malta Dolores Cristina ippreżentaw trofew lir-rebbieħa u l-parteċipanti. L-Aġent President Dolores Cristina sostniet fuq l-importanza li din il-festa tkompli tkun ta' vetrina għall-agrikoltura Maltija li tirrifletti żminijiet tal-lum u tkompli tkun sostnuta. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bidja, sajd u drittijiet tal-annimali Clint Camilleri stqar li l-Gvern huwa kommess li jkompli jsostni u jaħdem mill-qrib dawk involuti fil-qasam. Intant tkellimna ma' wħud li żaru l-festa min għax hija ferma l-qalbu u min semmilna kif l-Imnarja kellha sinifikat importanti ferm fil-passat. Aħna ġejjin fil-karozza, intqajna żewġ żgħażagħ mill-Polonja u għadna nkellmuhom u kienu sajr l-imdina qedni l-hom saddu għalu laħna sandumu ħafna, u għettum l-imdina, tistom tarawa, imma dimma, għattin femmom xini, u ħaddu pjaċir u ġew hawnhekk. Abbuwa, u kull sena niġu. Tfisser għalik imma din il-festa f'sens x'sinifikat tara li għandha? Basikament hija xi ħaġa li hija kulturalment hija purament Maltija, jiġifieri għandek dak l-element patriottiku xi ħaġa l-Imnarja għandha storja twila, jiġifieri anke fl-antik pereżempju koppji li jiżżewġu kienu l-arusa tagħmel titlob lill-arus tagħha li l-ewwel Imnarja wara żwieġ irid joħodha l-Imnarja. Jiġifieri hija xi ħaġa li għandha storja twila u naħseb xi ħaġa li taqgħadna u tagħmilna aktar Maltin.